U sinjuri nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U bħalma tafu għaddejjin bil-kompetizzjoni tal-L-Isbaħ Triq u qed noqorbu bil-mod il-mod. U illum ħankunu qed inselmu triq oħra minn dawk il-finalisti kollha illi kellna. Ekku bħalma nagħmlu s-soltu ħanorukom il-pożizzjonijiet kollha barra tal-ewwel u tal-aħħar. U b'dispjaċir kbir san, it-triq illi ħadd inqala din il-ġimgħa hija propju triq San Franġisk. U jien ma nafx kif inqala ta' dejt l-isbaħ jufta ħajti kont noqgħod hawnhekk ej. Kont noqgħod hawnhekk ara hawnhekk, kont immurnhom ejja san, ejja san. Kont immurnhom propju fuq f'din il-bajja san, f'din il-bajja. Imma barra l-konnotazzjonijiet l-għanda ma dat fajjel fil-fatt kważi bidlu la jisimha dik tiġi triq l-imkabra wara li kien joqgħod fiha u għandha valur iktar importanti din it-triq għaliex. Iva, din it-triq imsemmija għal San Franġisk illi kien waqqaf l-Ordni Franġiskana li għandha konnotazzjonijiet kbar ma' San Pawl il-Baħar minħabba il-Markiża Anna Buġejja. Li tiġi din għażlet il-Franġiskani konventwali sabiex jamministraw il-Knisja u l-Kunvent ta' San Pawl. Ma tiex tot wara kollox ħarġithom il-flus. Issa, San Pawl il-Baħar quddiem il-Knisja m'hawnx xi pjazza jew fetħa u l-attivitajiet prinċipali jsiru kollha fit-triq San Franġisk fejn huwa wkoll l-aqwa post biex tara in-nar fuq il-barkun jinħaraq ukoll hemmhekk. U kemm ilha li mbagħad San Pawl saret parroċċa minna ħarġu żewġ parroċċi oħra. Dik tal-Awra kif ukoll dik ta' Burmarrat. Tal-Awra hija dedikata lil San Franġisk. Barra l-veduti spettakolari l-iktar ħaġa li tispika f'di triq u da t-torri. It-torri Winja Court f'San Pawl il-Baħar li ovvjament bnieħ Winja Court fl-1610. U dan huwa t-torri bħalissa u dan kif kien oriġinarjament. Mela, jekk immorru iktar lura, insibu li f'dan il-post minn flok it-torri ta' warajja kella timbena kappella iddedikata lil San Pawl Nawfragu. Imma il-kavalleri bidlu daqsxejn ħsieb għax qalu hawnhekk iktar jagħmel sens it-torri minħabba d-difiża mill-kappella. Minflok inbniet il-kappella fejn jgħidu li San Pawl u n-nies ta' fuq il-ġifen għamlu ħoġġieġa għalhekk semmawha il-kappella ta' San Pawl tal-Ġejjeġ. Triq San Franġisk tibqa' tiela sem fuq sa fejn qed nippuntalkom u dawn huma ftit ritratti ta' kif kienet fil-passat. Jien propja minn ħattart. Propja minn ħattart. Allora kif x'in tagħmel San Pawl? Għax il-familja dejjem kienu jiġu għaw fis-sajf, in-nanniet kienu jikru allura jisna drajnaw. U jiena niġi minn żgħira niġi nomaw. U dis-sena xtrajna, sena l-oħra xtrajna post u dis-sena l-istejni u tlajna bil-leġġatur. Hey, congratulations, mela, awguri kif jgħidu. Ħabbat fl-xkum? Eħe. Arre, tajjeb, isma' taf li fil-post fejn qiegħda bħalissa kien jaħdem Daniel kien jiġi jagħmel is-summer job tiegħu. Le, ma naf minnu Daniel. Tista' imma kull għal-qalbek għax m'għadux jaħdem hawn. Minix minn San Pawl, imma nista' ngħid li San Pawl hija kważi t-tieni dar tiegħi peress li niġi hawn mal-50 sena. Niġu fis-sajf mal-50 sena. U ġieli għadna wkoll. Tajjeb, tiftakar xi attività hekk li ġieli attendejt għaliha? Attività kienu jagħmlu jum San Pawl u irib il-festa u hekk. U anke hawnhekk f'din l-akkwati isu f'nofs is-sajf kienu jġibu kantanti u jagħmlu xi affarijiet li jipparteċipaw in-nies li jpoġġu hawnhekk stess. U sinjuri rnexxiel insib li malma ta' Daniel. Inti kont li malma ta' Daniel? Hekk jgħidu. Kif kien? Bil-AĽCAR. Veru li kien l-ar żmien ta' ħajjitkom biex tbiegħu? Ma naħsibx le, ma ngħidx hekk. Ġieli għamillek xi diżastru? Ġieli. Xi waħda li tiftakar? Tantem li qasna
Għawnek għanna malma oħra. Jina jajat li tsija li li. Tsija. Għax il-neputijiet jgħidu li għanti, għallura u kien daqsom u kien jgħat li għanti. Jina ma jdispieċinix, kien imqara veru bħall-oħrajn. Nisa kellu. Imma nisa jiġru wara vera. Iħobbuh il-nisa. Għaxu ħelu. Anka l-ewwel bewsa san. F'dal inħawi tajtek ned bjonda tajna jablu. Eridni. Wasal il-ħin biex tivvotaw u dawn huma it-toroq li baqa fil-kompetizzjoni tagħna. Triq San Pawl, ir-Rabat, Triq Sant'Anna, il-Furjana, Triq is-Santwarju, ħaż-Żabbar, Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun. Eridni, mhux biċċajtejja, tistgħu tivvotaw issa. Ikkummentaw taħt dan il-video jew inkella fsu l-link. Eżempju, konna qodem u konna mbufu